It-tfittxija Salvatore Di Prima, Taljan ta' 49 sena ila għaddejja minn xkien ġie rrapportat l-allegat attentat ta' omiċidju ta' żewġ uriedu s-sibt filgħaxija l-ħabta tal-10. Il-pulizija ntalbet tassisti f'Baħar iċ-Ċaq wara li daħli dar-rapport minn bint ir-raġel stess. Jidher li Taljan missier ta' żewġ titfal ħalli l-uliedu fiż-żona tal-White Rocks. Bintu li jingħad li ħarbet minnu talbet għall-għajnuna fejn allegat mal-pulizija li missiera kien x'aktarx qatel lil-ħuha. Il-pulizija marret immedjatament fuq il-post fejn sabet li t-tifel ta' 12 sena biġrieħi gravi biż-żewġ titfal jittieħdu lejn isptar Mater Dei. Il-missier ħarab minn fuq il-post bit-tfittxija li tkun waħda intensiva u mifruxa maż-żona tal-White Rocks, inkluż blużu ta' drones fuq l-art u anke l-baħar. It-tfittxija l Di Prima għandha għaddejja mal-forzi tal-ordni waqt l-investigazzjonijiet tal-pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin. Il-pulizija talbet li kull min għandu x'informazzjoni dwar din il-persuna huma mitluba jgħaddu għalihom anke b'mod anonimu fuq in-numru tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija 21 4001 jew 119 jew fl-eqreb passa tal-Pulizija.